Żieda fit-total ta' waslit u l-jieli li t-turisti għaddew f'pajjiżna tul ix-xahar ta' Mejju fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni turistika kollettiva. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kienet irreġistrata żieda ta' 9.5% fil-waslit ta' turisti f'dawn l-istabbilimenti. Kienet irreġistrata wkoll żieda ta' 2.2% fl-iljieli li t-turisti qattgħu fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni turistika kollettiva. Żieda rreġistrata meta mqabbla mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Kważi 157,000 turist waslu fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva. Dawn qattgħu ma' 820,000 lejl f'dawn l-istabbilimenti. Aktar minn 148,000 turist waslu Malta f'Mejju. Din tfisser żieda ta' 10% fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet u żieda ta' 2.6% fl-iljieli li qattgħu f'pajjiżna. Fl-ewwel 5 xhur tas-sena l-ammont tal-iljieli li qattgħu f'Malta żdied b'4.4% biex laħqu kważi 3 miljuni. Kienu l-lukandi kollha barra dawk ta' 4 stilel li rreġistraw żieda fin-numru tal-iljieli, għalkemm il-lukandi ta' 4 stilel kellhom l-akbar ammont tal-iljieli li qattgħu fihom it-turisti. Barra minn hekk irriżulta wkoll li matul l-ewwel 5 xhur tas-sena it-turisti li waslu Malta kienu jammontaw għal kważi 563,000. Intant il-Ministru għat-Turiżmu Lewis laqa bi pjaċir dawn iċ-ċifri u sostna li dawn is-suċċessi qed iserfu f'aktar profittibilità kif ukoll stabbiltà fl-impjiegi fl-industrija tat-turiżmu.